Senjuri, nselmilkom u grazzi mill-ġdid tal-li jena għattumana l-program ribna. L-lum se nkunu għedin nitkellmu dwar l-eutanazja volontarja assistita. Dejjem nisimgħu u anka l-messaġġ tal-gvern, messaġġ ewlieni nsejjaħlu jien, anka l-Prim Ministru Robert Abela jgħid li kif qatt m'għandna nistrieħu għall-status quo. Ġifieri qatt m'għandna nkunu għażenin f'dak illi nagħmlu f'dak illi jipproponi l-gvern, iżda dejjem għandna naraw kif sfidi u anke affarijiet li forsi jistgħu jkunu sensittivi bħalma huwa l-kuntest u s-suġġett tal-eutanazja naraw kif nistgħu nindirizzaw. Huwa permezz hekk illi anke fil-manifest Malta flimkien lura fl-elezzjoni ġenerali tal-2022 il-gvern kien ta' weda li ser ikun qiegħed jiddiskuti dan l-istess suġġett. L-eutanazja volontarja assistita issa dakemm ħarġet għal konsultazzjoni pubblika ħanħalli f'idejn Nolan għaliex fl-ispjegazzjoni tiegħu ser ikun qiegħed jgħid aktar fid-dettall konċis u dirett bħal dejjem x'irrikjedi u x'jagħmel parti minn din il-konsultazzjoni pubblika u anke il-punti prinċipali li ħarġu permezz ta' dan id-dokument li nieda l-gvern. Tajjeb nagħmluha ċara li din mhijiex liġi, hija biss punti proposti li qed jagħmel il-gvern u kulħadd jista' jagħti s-sem tiegħu, kulħadd jista' jsemma leħnu f'dan ir-rigward. Infatti wara li jispjega Nolan ser inkun qiegħed nidħol lura jien fl-istudju u ngħidilkom ukoll fejn intom li qed isseguna tistgħu tħallu l-ħsibijiet tagħkom brabta ma' dan is-suġġett. Insegwu dak li ħejja lina Nolan. L-eutanazja. Il-Gvern fil-manifest elettorali wieħed diskussjoni nazzjonali dwar l-eutanazja volontarja assistita għal persuni b'mar terminali. Għal dan il-għan, il-Gvern qed jippubblika dokument biex tibda din id-diskussjoni. Li wieħed jiddiskuti l-eutanazja volontarja ma jfissirx li s-servizzi mediċi b'xi mod ħajonqsu, anzi se jkomplu jippromovu u jinvestu biex tkompli tisaħħaħ il-kura paljattiva kemm fl-isptarijiet kif ukoll ma' entitajiet bħal Hospice Malta. Qed jiġu proposti s-segwenti bħala bażi għad-diskussjoni fosthom illi l-eutanazja volontarja assistita tista' issir biss bir-rieda espressa, libera u dokumentata tal-persuna li tkun qiegħda tbati minn marda terminali u irreversibbli. It-tim mediku li jassisti lill-pazjent m'għandu qatt u fl-ebda ħin jipproponi l-eutanazja volontarja assistita lill-pazjent iżda għandha tkun rispettata l-għażla ħilsa tal-individwu. L-eutanazja volontarja għandha tkun possibbli biss għal pazjenti b'mar terminali teta minn 18-il sena l fuq u li jkun ilhom Malta mhux inqas minn sena. Biex persuna tkun eligibbli, speċjalista medika tal-marda tal-pazjent irrid jiċċertifika l-kundizzjoni medika illi minnha tisofri l-pazjent li hija irreversibbli u terminali fejn il-pazjent mhux raġonevolment mistenni li jgħix aktar minn 6 xhur. Meħtieġa żewġ ċertifikati addizzjonali minn professjonisti mediċi differenti li separatament jeżaminaw lill-pazjent. Wieħed minn dawn irid ikun psikjatra li jiċċertifika li l-persuna għandha l-kapaċità mentali li tieħu deċiżjoni għalija nfisha. Raba, ma jistgħux jiddeċiedu għall-pazjent fl-ebda ċirkostanza. Il-pazjent fi kwalunkwe mument għandu dritt ibiddel femtu u jerġa' lura mid-deċiżjoni oriġinali tiegħu. Kwalunkwe persuna li teżerċita pressjoni fuq il-pazjent biex jagħżel it-triq tal-eutanazja volontarja tkun ħatja ta' reat li jwassal għal priġunerija effettiva. Persuna ma titqiesx illi għandha marda terminali jekk għandha problemi ta' saħħa mentali, diżabilità u jew kondizzjonijiet mediċi li spiss huma assoċjati mal-anzjanità bħalma hi id-dimensja. Il-pazjent għandu id-dritt sa l-aħħar ħin jibdel femtu anke b'sempliċi dikjarazzjoni verbali. L-ewlieni jibqa' wieħed dik illi tibda id-diskussjoni. Inkompli ma dak li tem Nolan li sissa qegħdin nitkellmu dwar diskussjoni u d-diskussjoni għandha tkun waħda wiesa u hekk inħeġġiġkom ukoll tieħdlu fuq facts.gov.mt. Hemmhekk tistgħu ssibu l-ewwel nett u qabel kollox dak li għadu kemm spjega Nolan għaliex l-ewwel qabel kollox tkunu tafu aktar intom ukoll il-fatti li qed jiġu preżentati biex ma jkunx hemm miżinformazzjoni jew inkella wieħed jitħawwad dwar dak li qiegħed jiġi diskuss bħalissa. Iżda attwalment l-aktar ħaġa importanti hija li intom li qed tisseguna mexxu l-messaġġ ukoll biex minnu interessat f'dan is-suġġett, suġġett li tista' tgħid li vera forsi ma jolqotx lilek personali iżda jista' jolqot lil qrabatek jew inkella forsi inti stess għaddejt minn esperjenza fejn rajt li xi ħadd tibagħti u għandek
opinjoni voċifera rigward dan, għandek opinjoni b'saħħitha rigward dan is-suġġett. Jew inkella forsi għandek ir-riservi tiegħek dwar dan is-suġġett. Facts.gov.mt u hemmhekk tista' issemma leħnek brabta ma' dan l-istess suġġett. U allura huwa wkoll l-appell tal-Gvern ewlieni li wieħed isemma leħnu brabta ma' dan l-istess suġġett li qegħdin nitkellmu dwaru l-eutanasja volontarja assistita. Sinjuri, miġdiet nirringrazzjakom tal-li kontu miegħi u ma' Nolin għal dan il-programm ftit minuti kollox, iżda nżommukom marfa dwar dak kollu li qed jiġri madwarna, dejjem naturalment b'doża politika. Għalissa ma baqalli xejn iżjed xi nżid ħlief li nirringrazzjakom tal-li kontu magħna u nsellmilkom.